Kien imiss lir-residenti tal-Florjana, Imsida, Birkirkara, Swatar, Santa Venera, Pieta u Gwardamanġa li qattaw lejl bla dawl. Kien fit-tlieta tal-ġimgħa filgħodu li nqetet il-provista tal-elettriku f'dawn il-lokalitajiet li għar-residenti tagħhom din ma kienx l-ewwel darba li fl-eqel tas-sajf ma setgħux itaffu misħana biex jorqdu sew. Sitwazzjoni li qed taffettwahom anke fuq il-post tax-xogħol. Kif tajt ma' One News residenta mill-Pjetà. Fista jkun tagħmel lejl imqajjem u mbagħad ħoddu tqum għax-xogħol. Laqas naf x'in nagħmel lejl ma rqadx. Naħseb xi fejswa timxarba miegħi ħanoqgħod. U bħas ħażin fuq il-ħin kollu. Fis-stqarrija l Malta qalet li l-provista tal-elettriku ġiet kompletament lura normal fl-10 tas-Sibt filgħodu 7 sigħat wara li mar id-dawl. Imma s-Sibt nofsinhar il-provista reġgħet inqatat f'dawn l-istess lokalitajiet li kienu għamlu lejl bla dawl. Filwaqt li qalet li qtuh huwa riżultat ta' ħsar oħra fil-kejbils tad-dawl, l Malta ħabbret li ser tagħmel investigazzjoni interna biex tara x'qed iwassal għal din is-sitwazzjoni. Residenti iżda jgħidu li l-Gvern għandu jassumi r-responsabbiltà. Da mhux tort tal-ħaddiema u da tort li jekk hemm bżonn il-power station ridet tiġi tkun attrezzata aħjar kien jaf fiex ġejja l-Gvernu. Kien jaf fiex ġejja. Residenti minn Birkirkara jiddeskrivu l-iskumdità li qed jgħixu fiha minħabba l-qtuħ kontinwu fl-elettriku. L-afan, l-arja, titterġa' toħroġ bit-tfal u l-anzjani kulħadd taw barra, il-friġis u l-freezers li għandna fihom kollox għarrimi. Wara jumej li qatawlna ippretendejna li se naħslu l-ħwejjeġ fil-washing machine automatic. Dila tissettja, imur id-dawl daqshekk, għajli x'tagħmel. Single parent b'tarbija ta' sena tajt li mhuwiex sew li l Malta ma tipprovdix servizz tajjeb meta l-kontijiet tad-dawl huma daqstant għoljin. Ma nistax nikkopja l-ewwel darba li mar kien għadu d-dawl u għamiltlu naqrilma fil-banju għax bida jereq ħafna biex jifriska daqsxejn. Imma l-bqija barra, rridu noqogħdu barra. Ma l-karti li ħajaqtawna d-dawl wara xartijiem jekk ma nħallsuhx mill-ewwel. Tkun bħali l-ewwel waħda single mother. Dawk iwa dawk nibatuhom mal-ewwel.